kien pass importanti ħafna fejn il-Kummissjoni bdiet tara l-persuni b'diżabilità mhumiex biss persuni li jaqgħu taħt kategorija waħda m'għandhom identitajiet differenti u identitajiet vasti u bdejna billi nindirizzaw identità waħda. Dik li persuna jagħmel ukoll parti mill-komunità LGBTIQ+. Mir-riċerka sibna li persuni b'diżabilità li identifikaw bħala LGBTIQ+ jaffaċċjaw diversi sfidi fil-ħajja tagħhom. Waħda minnhom hija li l-coming out hija iżjed diffiċli anke minħabba li mhux dejjem jiġu emnuti li huma vera LGBTIQ+. Fost sfidi oħrajn insibu dak li għandu x'jaqsam ma' l-impjieg, ma' l-edukazzjoni, mas-soċjalizzazzjoni, mas-saħħa u ma' l-impatt ta' diżabilitajiet illi mhumiex viżibbli.